Din il-ġimgħa mistennija jitresqu fil-Parlament l-emendi għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrijuni. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li spjegat kif permezz ta' dawn il-bidliet aktar nies se jkunu jistgħu jsiru ġenituri. Sal-ġurnata tal-lum, nisa li għal xi raġuni ma jistgħux jipproduċu bajt jew irġiel li ma jipproduċux sperma huma awtomatikament esklużi milli qatt jaċċessaw l-IVF. Madankollu fost l-emendi li se jitresqu se jkun hemm id-donazzjoni ta' dawn iċ-ċelluli fejn nisa li jkunu se jużaw donazzjoni tal-bajt se jkunu jistgħu jużaw l-IVF sakemm jalqu l-età ta' 48 sena. Għalhekk mistenni jkun hemm żieda fl-età ta' sakemm mara tista' toħroġ tqila bl-IVF. Mistenni wkoll li mara li tkun trid tagħti donazzjoni ta' bajt tkun tista' tagħmel dan sal-età ta' 36 sena. B'dawn l-emendi l-età biex mara tkun tista' tgawdi mill-IVF se jitlab 5 snin. U għall-ewwel darba il-komunità gay se tgawdi mal-kumplament tas-soċjetà. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li jemmen li l-emendi fil-liġi tal-protezzjoni tal-embrijun se twassal għal diskussjoni sana fil-Parlament u fis-soċjetà ċivili. Intant kemm ilha ssir l-IVF Mater Dei mis-sena 2015 sal-lum twildu total ta' 119 il-tarbija permezz tagħha. Minkejja dan mhux darba jew tnejn kien hemm min ikkampanja sabiex il-programm offrut ikun wieħed iktar inklusiv. Bil-Prim Ministru Joseph Muscat fl-aħħar ġimgħat iddikjara li dawn il-bidliet se jqajmu diskussjonijiet jekk humiex wisq jew inkella jekk humiex biżżejjed. Li hu żgur hu li aktar familji Maltin se jkollhom iċ-ċans li jkollhom l-ulied.